Grazzi Ġessu, grazzi Ġessu. Nilqawkom eżiz aħwa tal-Facebook u tal-YouTube għal darboħra l-lejla ħankomplu nitkellmu fuq kif tħalli l-Ispirtu Santu imexxik. Għajni tolbu fl-imkien. Missi għaddis ingrazzjawk tal-kelma tiegħek. Mulej qalbna hija miftuħa, mulej u għandna anteċipazzjoni biex nilqaw il-kelma tiegħek biex biddilna, titrasformana u taħdem fina. Irċivi glorja mulej u nur u tifħir u mulej grazzi li inti tkompli titrasformana biex nixbħu dejjem il-sidna Ġesu Kristu. Amen. Ok, morru fil-ktib ta' Romani, kapitlu 8. Din hija ir-reba lezzjoni ta' kif imexxik l-Ispirtu Santu. Kif imexxik l-Ispirtu Santu. Għal dawk li jinkom ma smajtux il-lezzjonijiet ta' qabel, inħeġġiġkom biex intom tisimgħuhom idin fuq il-YouTube, fuq l-istess channel fejn qed jidher ovvjament din il-lezzjoni. Halleluja. Romani kapitlu 8 vers ħanibdew naqraw minn vers 14. Romani 8 vers 14. Daw kollha li jmexxihom l-Ispirtu ta' Alla huma iwlied Alla. Għax intom ma rċevejtux l-Ispirtu li jwassalkom għal jasar biex terġgħu taqgħu fil-biża', imma rċevejtu l-Ispirtu li jagħmel minnkom ulied adottivi. U bih aħna nistgħu ngħidu Abba, Missier. Dan l-Ispirtu jixed flimkien ma l-Ispirtu tagħna li aħna iwlied Alla. Nixtieq nħeġġiġkom biex intom tagħmlu underline il-kelma jixed u fil-vers 14 il-kelma imexxikom. Il-kelma jixed u l-kelma imexxikom. Halleluja. Fil-ktib tal-Proverbi, rajnija il-ġimgħa l-oħra, l-Iskrittura tgħid li l-Ispirtu tal-bniedem hija bħal lampa jew bħal fanal tal-mulej. Proverbi 20 vers 27. The spirit of man is the lamp of the Lord. The spirit of man, l-Ispirtu tal-bniedem hija bħal lampa tal-mulej. Xi ħaġa number 1, irrid infakkarkom, forsi ħafna minnkom ma smajtuhiex, dan it-talim imur ħafna hand in hand ma dak it-talim li għamilna minna 20 sija li inti spiritu għandek ruħ u tgħix ġo ġisem. Jekk inti ma smajtux dak it-talim, mur isimgħu sew. Ħalli inti tifhem id-distinzjoni ta' bej l-ispirtu għax jiena u inti spiritu. Għandna ruħ u ngħixu ġo ġisem. Issa Alla huwa xiex? Ġisem? Ruħ? Mela minn hemm tiġa nibdew naqbdu li jekk Alla huwa spiritu mhux ħajmexxini bil-ġisem. Infatti, fi ktib ta' Romani, ktib ta' Ġagbu, l-ispirtu u l-ġisem jitkellmu lingwa totalment opposti. Kemm minnkom tafu li hemm affarijiet li l-ġisem tagħkom irid li Alla jabborrih. Imma ġismek xorta jridu. Mela ma jistax żgur Alla juża ġismek biex ikellmek. Għax huma l-Iskrittura tgħidlek huma edewwa ta' xi xejn. Għalhekk hawnhekk ħadd inħellsu. Meta inti taf li pereżempju ħanibda minn hawn, nagħmlu mod inti titiżżomm kontroll fuq l-ikel. Issa jekk hux imħabba dieta, jew mhux imħabba saħħa, jew minħabba biex inti tgħix ħajja iktar sana, irrelevanti x'in ir-raġuni, inti taf li ġismek meta tara xi pasta, xi lemon meringue friska, sewwa,
jew xi strawberry meringue. All right? Alleluja, xi una ġam madu jkun għadu frisk u xi ċirasa da tleq. Sewa, inti dik trid tiblaħħa. Issa, qabli jekk tiblaħħa m'intix neċessarjament ħadd tagħmel dnub, imma wis probabbli wara tiblaħħa tkun tibliktar. U inti taf li Alla peress li qalek biex inti tkun steward tajjeb ta' ġismek, taf li inti ma tistax taffordja li tiekol ruxma ta' pasti jew kejkijiet, anke jekk tgħid li ma jiena ma neħxinx ta' paster. Imma inti taf li anke jekk ma teħxinx, taf li xorta għas-saħħa mhux ħelti, ħafna ħelu. Mhux ħelti xorta. Għax inti jiena naf nies li mhumiex ħoxnin, imma xorta saħħithom ikollhom pereżempju ħafna kolesterol, ikollhom mard. Zokkor u għafaj bħal da. Allura għaliex għax Alla tagħna imma tagħni spiritu ta' biża', imma tagħna spiritu ta' qawwa, ta' mħabba u ta' rażan, kontroll jew dixxiplina. Amen. Allura, per esempio jiena inni ftit issa nipprova jirnexxieli nirringrazzja Alla bħalissa qed nagħmel dixxiplina fuq il-ħelu. U raġununi għax inħobb il-ħelu. Tifhem? Issa, li kieku rrid għax inħobbu l-ħelu, naf xirrid niekol u x'ċertu pasti li fittex. U hemm waħda wara għamlet li tentazzjoni kbira, ġamlet li platt trid dix pasti u qed tagħmel it-tentazzjoni tal-kontroll. Anyway, grazie sister, u hija ċef vera brava. Irene jisimha. Anyway, insomma. U allura għajna malhom per eżempju xorb. Inti jekk per eżempju jien naf, per eżempju jiena ma nixrobx assolutament, mhux ma nixrobx għax it-telħin kollu niżelu tiel. Ħafna te nixrob ħafna te. Infatti l-ar sawma li tista' tgħidli biex nagħmel li ma nagħmlux te. U meta għamilta, tex kemm għadni ħassiet madwar ġismi kollu. Imma msomma anyway. Imma per eżempju, xi naqra Baileys, toġobni. Xi naqra Frangelico, toġobni. Għax dak Kristjan, Frangelico. Għax we're brothers, fra. Toġobni. Imma, ovvjament, imma jekk inti tħalli li xi Frangelico ħdejja u niċorbu kollu, ma naħsibx li nkun qed nonora lil Alla. Laqqas Baileys jew xi kaħluha. Sewwa, daw affarijiet li rarismu every now and then nuħu xi waħed żgħir. U mhux id-dar ta' għax imorru xi restorant u fl-aħħar jgħidlek nofrilek xi liker, u jew Frangelico jew xi wieħed minn dawn insomma. Halleluja. Imma inti taf li aħna bħala Kristjani ma nistgħu nħallu xejn jikkontrollana. Inti sakemm xi ħaġa, issa mhux nitkellem hemm affarijiet li xorta ma tistax taħodhom ma volja ma tikkontrollakx. Pereżempju, jekk inti tieħu xi ħaġa li lilek qed tmardek, inti m'għandekx dritt tieħodha dik. Pereżempju, sigaretta qed imardek, droga qed imardek. Hawn nies li jieħdu droga u jikkontrollawha. Hawn min impejjeb il-ħaxixa jew xi ħaġa oħra u jikkontrollawha. Imma xorta jibqa' dnubta. Bħalli kieku jekk jiena hawn min maddas fil-pornografija u jara l-pornografija darba fil-weekend. Għax fasal il-weekend ma nara l-pornografija. Xorta dnub. Għax inti hemm ċertu affarijiet li Alla jgħidlek li huma ħżina. Anke jekk tagħmilhom mhux ta' spiss, xorta jibqa' ħżina. Sewwa? Imma għax Alla tagħna l-spirtu ta' kontroll, aħna ma nħallux dawn l-affarijiet jirbħuna, amen? Għax l-spirtu tal-Alla jammar fejn. Halleluja. Mbagħad għandek ir-ruħ. Ir-ruħ konna għamilna lezzjonijiet fuqha li ir-ruħ hija fejn għandek l-emozzjonijiet tiegħek, fejn hemm ħsibijiet tiegħek, l-immaġinazzjoni tiegħek. Hemm affarijiet aħwa u ngħidilkom naħseb ħafna minnkom inkun qed inkanta lil mulej, inkun qed nadura lil Alla u jibdew jiġuni immaġinazzjonijiet minn għal-ver. Ġiri ġalkom hekk intom? Kif jista' jkun qed tadura lil Alla u jiduk immaġinazzjonijiet verament tal-biża'? Għax huma żewġ entitajiet differenti.
Dak qed jurik Alla li Alla ma jkellmekx bir-ruħ. Issa hemm daqsxejn ta' eċċezzjoni żgħira se ngħidilkom fejn. Fejn ir-ruħ issir matura bit-tiġdid tal-kelma, ir-ruħ tibda tkun iktar element ta' xhieda u taqbil mal-Ispirtu. Imma biex tista' tafda r-ruħ, jiġifieri l-immaġinazzjoni tiegħek, il-ħsibiet tiegħek, l-idejat tiegħek, trid tkun number one bil-fors ġenwinament imwieled mill-ġdid. Ħafna jiġu l-fellowship u mhux kulħadd huwa ġenwinament imwieled mill-ġdid. Hawn min ma jagħmilx ċertu dnubiet mhux għax huwa mwieled mill-ġdid, għax għandu sens ta' dixxiplina. Sewwa, imma xorta tkun għandek mitluf. Mela, meta r-ruħ, jekk inti mwiled mill-ġdid, u inti issa mhux timwiled mill-ġdid biss, tinsix li inti għandek nies li huma mwilda mill-ġdid, imma għadhom babies u għadhom karnali. Ħanidilkom xi ħaġa żgħira. Intom, jalla ħadd minnkom anzi ħanejt fisem żikużu bil-fidi ħanejda di, ħadd minnkom River of Love mu hekk. Meta Kristjani joqgħod jieħu għalih fuq iċ-ċiċċati, taf x'qed jgħid? Jew jiena l-Kristu għadna ma ntqajtx miegħu. Jew nkella jiena Kristjan baby għadni karnali. That's it. Sewwa, għax ċertu Kristjani li nisma' bihom, jew naf minn xogħol minnhom. Ġieli smajtu l-espressjoni you have to walk around on eggshells around it, ma tmurx tgħidilhom xi waħda u they lose everything. Tilfu l-Kristjaneżmu kollu. Dak huwa jew Kristjan xejn, just jattendi post. Jew nkella jekk hu Kristjan jew hi għadhom babies. U Pawlu jitkellem fuq dawk il-Kristjani li għadhom Kristjani li huma mmexxija mhux mill-Ispirtu issa mill-ġibdiet. Jew il-ġibdiet tal-ġisem, jew nkella għax ħsibietom għadhom mhumiex imġedda għandhom il-Kristu jgħix f'kompartament tal-Ispirtu. Imma l-ħsibiet tagħhom għadhom jaħsbu bħad dinja ħantilkom grupp ta' nies wara issa mhux iżmuhom. Nies tkun taf li huma verament nies matura jew karnali. La tasal l-elezzjoni. Jew nkella la tasal il-FIFA, jew il-UEFA, jew il-Wayfair, jew il-festa tar-raħal. Għax ħirġin bit-titolari. Mela daw suppost Kristjani. Issa ovvjament peress li l-ebda bniedem ma jaf il-qalb tal-bniedem, Alla biss fil-qalb. Ejn assumu li huma Kristjani vera daw. Imma kull darba mela fi żmien tal-elezzjoni tarhom ħin kollu jirrispondu l-post ta' dak, jirrispond pa' inta rajt. Int ħadd ikber xi darba. Għax vera Alla ma jgħajjiex, ma li għajjitni. Sewwa, dawn huma Kristjani li għadhom karnali. Immexxija jew bir-ruħ li għadha mhix imġedda, irrenovata bil-kelma għandi jised Alla, jew nkella huma mexxija bil-ġibdiet tal-ġisem. Infakkarkom li l-Kristjan matur fil-Ktieb ta' Romani kapitlu 8 jgħidlek li inti suppostu anke f'Romani 6 int mewwit il-ġibdiet tiegħek tal-ġisem. Jiġifieri ħantikom eżempju, di hemm revelazzjoni fuqha, jekk ma tirċivihiex għadha issa tħabbix rasek. Il-bniedem mejjed ma jistax jieħu għalih. Il-bniedem mejjed mhux konċernat fuq il-politika. Il-bniedem mejjed mhux konċernat la fuq il-pro-vaccine u laqqas il-pro-non-vaccine or whatever. Għax il-bniedem ma jintellifx ma dawn l-affarijiet. All right, jekk inti forsi wara waslet l-elezzjoni tittivvota ta' sekk għamil dmirek, praise God. Għandek dak id-dritt tużah. Imma l-bniedem mejjed dawn l-affarijiet ma jtelfuhx, ma jieħlux miegħu,
Issa għandikom revelazzjoni, mhux ħaniftaħ fuq għadi. Il-bniedem mejjed kif ħanpoġġi għadi biex ma nollix ruxma ta' eyebrows. Jekk jiena u inti naslu fil-post li nemmen li hija available, jiena nemmen li hija available. Kif taf fejn kant daqs wasalt? Ta' fejn inġejja u bat rajt l-noti? Il-bniedem mejjed li inti vera tkun wasal f'ċertu maturità fej Kristu jirrenja. Inti għandek min nies li għandhom il-Kristu f'ħajthom u għandek nies li Kristu jirrenja fuq ħajthom. Tifhmu differenza? Ħanilkom bil-Ingliż. Anzi ħanilkom bil-Malti. Għaw min għandu l-Kristu u għaw min Kristu għandu lilu. Mux kull min għandu Kristu, Kristu għandu lilu. Waħda issir automatikament fit-twelid miġdid. L-oħra ssir b'tiġdid, b'sottomissjoni, b'obbedjenza kontinwa, disċiplina. Però simawni, il-bniedem li wasal fil-pont, u tiġix tgħid li wasal f'sena ta' issa jalla tasal f'ġurnata, praise God. Imma on a realistic tone ikun hemm żmien tibda tikber, tibda timmatura. Sewwa Kristu jifforma fik. Mhux għax Kristu jrid jikber, inti tibda tħalli iktar il-Kristu jidher minnek. Sewwa meta inti tibda tasal f'dan il-punt ta' maturità, tinfsix li jekk Kristu jirrenja, vera jirrenja, il-kelma jirrenja tfisser jiddomina fuq ġismi, fuq ruħi, dak li jiġi fuq id-dinja li lek ma jmissekx. Ħani għafem. Jina mux ngħidlek li jina wasalt. Ngħidlek li għeda available u għal min jixxenna għalija jippressa l-qoddim għal dak li Kristu għandu għalina hija available. Amen. Issa, mela naslu issa għall-Spiritu. Mela Alla huwa Spiritu. Roma Ġonni 4 vers 24. Alla huwa Spiritu, min jadura lill-Alla jrid jadurah fl-Spiritu u fil-verità. Mela aħna nafu li Alla huwa Spiritu. Il-bniedem huwa Spiritu. Infatti, il-lejla għaw madwar 300 spiritu għaw ġew. Mill-inqas. Għalix? Għax intom kollha spiriti. Apparti li għandkom l-anġli ta'kom, u mux għed nirreferi għal-mara, u laqqas għal-raġ. Għandkom l-anġli ta'kom ma'kom, alleluja. Allura, aħna spiritu, meta Alla ħaraqna, aħna maħluqa spiritu. Ġejna motija ruħ, nefaħ fuq u sar ruħ, u issa ngħixu f'ġisem. Alla mela, il-mod prinċipali li jikkomunika miegħek huwa spirituali, spiritualment, bl-spiritu tiegħek. Issa, il-bniedem li jista' jafda li jiġi mmexxi mill-ispiritu huwa l-bniedem li huwa wan imwieled mill-ġdid. U t-tieni dak li qed jimxi ħajja kontinwa ma' Kristu. Għax l-ispiritu tiegħek mbagħad jibda, jekk mhux l-ispiritu tiegħek per se, ma ħanida l-ispiritu għalissa. L-ispiritu tiegħek jibda jimmatura. Inti tibda timmatura. Tifhmuni? Estax mhux l-ispiritu jimmatura r-ruħ believe it or not. Imma inti tafx, ħanilek, intom tafx intom kollha basla. Jiena basla. U għaw xi ħadd qed jgħid fuq YouTube who's good inti basla. Mela, mhux biss basla, basla tal-pikles, mazza, u jekk ma tkunx basla tal-pikles, minti tajjeb xejn għal Alla siebi. Ċifieri. Il-basla għandha ħafna layers. Iktar ma tneħħila l-layer ta' barra, iktar ikun jaħraq u jinxtam qawwi r-riħa li hemm ġewwa.
U jekk taddasa fil-ħall, tikdima u joħroġ il-ġus minna. Fil-skrittura, għalkemm mhux ħanaqbel fuq għadi, l-iskrittura tgħidlek li aħna rridu nkunu mamda fl-ispirtu bħalma basla tkun mamda fil-ħall. Għalhekk inti tsejjaħ biex tkun basla tal-pikles. Alleluja. Meta xi ħadd jgħidlek int basla, għajdlu praise God, għajdlu qed niġi mqaxxar kull jum. Alleluja. Praise God. Għalhekk jiena u inti għandna layers, għandna ħafna layers. Kristu fina u għattama tal-glorja tagħna. Kristu fija. Iktar mal-layers tal-karnalità, layers tal-jien, layers tal-opinjoni tiegħi, layers reliġjużi, layers karnalijiet għaxru, iktar il-basla vera toħroġ. Il-qawwa ta' dik il-basla vera toħroġ. Halleluja. Infatti, il-basla ħafna minnkom tużawha ħafna fit-tisjir, f'ħafna affarijiet, u tagħmel ħafna toma. Apparti li wkoll element ta' health, huwa healthy. Halleluja. Healthy għall-ġisem. Kċina ma' Gordon Ġammanġi. Halleluja. Anyway. Mela, xed naqraw hawnhekk, xi ħaġa interessanti li rridkom tagħtu nota hija li Alla imexxina, kulħadd jgħid imexxini. Imexxik ma jfissirx bil-fors ikellmek. Meta ngħidu l-kelma he leads, does not necessarily he speaks. Issa, fil-ktieb ta' Ġwanni 14 u 16 Ġesu jitkellem, l-Ispiritu Santu jitkellem vera. Imma the Holy Spirit, l-Ispiritu Santu jista' jmexxik mingħajr ma ikellmek. Issa simgħuni aħwa. Ħanilkom statement ġieli użajta di, tinsewiex l-statement. Oqgħodu attenti għax ħafna Kristjani ifittxu dak li huwa li jidher u jimmissjaw dak li ma jidirx fil-liema sens. Ifittxu dak li huwa ta' ta' demonstrazzjoni u jimmissjaw is-sopranaturali. Is-sopranaturali ħafna drabi huwa sottili u jrid ikollok widna spiritwali, jew kella spiritu alert, switchat on biex taqbad l-affarijiet tal-Ispirtu. Infatti, fl-ewwel Korintin kapitlu 2, tgħidlek vers 14 jgħidlek il-bniedem naturali ma jistax jifhem l-affarijiet tal-Alla. L-ewwel Korintin 2:14. U mbagħad jgħidlek imma l-Ispirtu tal-bniedem tal-Alla jifhem kollox. Dik hija pritkalja wkoll. Għax jekk jiena u inti l-Ispirtu tiegħi huwa mmulet minn Alla, u hekk tgħid l-Iskrittura, dak kollu li hemm falla hemm fl-Ispirtu tiegħek. Nafu fl-Ispirtu imma rrid insir nafu issa fil-kuxjenza, konoxxenza, ginosko li taraf. Għalhekk ngħidu la revelazzjoni, meta jiena nara xi ħaġa fl-Iskrittura taqbess. Dik hija xi ħaġa li fl-Ispirtu kienet hemm fl-Ispirtu tiegħek u saret revelazzjoni għax inti saret konoxxenti, magħrufa. Amen? Għalhekk importanti li tqatta' ħin taqra l-kelma għax hekk int ħatikber. Tfittix, ħantikom warning. Tfittix l-spettakkolari għax tispiċċja timmissja is-sopranaturali. Do not look for the spectacular because you'll end up missing the supernatural. The spectacular is the supernatural is kind of. Tifhmuni x'qed ngħidilkom? Irriferi għalhekk inti titgħallem kif imexxik l-Ispirtu Santu. Għax ħafna drabi l-Ispirtu Santu qed imexxik
imminti għadek ma tallimx kif tarfu u jmexxik mill-Ispirtu tiegħek. Għal dawk li intom tgħidu li intom Kristjani u ma taqrawx il-Bibja, ħajkun diffiċli għalik biex imexxik l-Ispirtu Santu. Number one, fl-esperjenza tiegħi u anke mill-kelma, ħafna affarijiet li inti tista' tkun taf, m'hemm bżonn toqgħod titlob l-Ispirtu Santu jgħidhomlok, iftaħ il-Bibja u taqrom. As simple as that. Aqrom, m'hemm bżonn toqgħod tgħid l-Ispirtu Santu orini. Lejlek ma rridx ta' ktib taqraħħa xi ktib. Għalfejn orik xi ħaġa li jiena ktibta biex inti taqraħħa. Tifhem? Halleluja. L-Ispirtu Santu irid jorik affarijiet u Alla jgħidlek fi ktib ta' Ġeremija 33 vers 3 jgħidlek ejja itlobni ħalli jiena norik affarijiet li jint laqqa stess ma taf bijhom. Halleluja. Imma affarijiet li inti tista' ssir taf bijhom mhux ħaqgħod jgħidhomlok. Jgħidlek mur aqrahom. Amen. Halleluja. Mela aħna nistgħu nafdaw l-Ispirtu jekk inti number one wieħed mill-ġdid u inti timmedita l-kelma tiegħek, il-kelma talla f'qalbek, okay? Issa, ħa nerġgħu mmorru fi ktib tar-Romani kapitlu 8. Romani 8. Vers 14, nerġa' qrawha. Daw kollha li jmexxihom l-Ispirtu talla huma wlied Alla. ħanamela bil-maqlub. Dawk li huma wlied Alla imexxihom l-Ispirtu talla. Għalhekk nemmen, isimgħuni aħwa. Jiena nemmen li qegħdin fl-aħħar ta' żminijiet. U ħafna minnkom temnuha wkoll. Però kemm fl-aħħar ma nafx. Fl-aħħar ma naħsibx li baqgħna mit-sena, ħanejdu hekk. Imma ma naħsibx li l-ġimgħa d-dieħla ħajna laq is-separju lanqas. Sewwa, ġivjata ma hemm għadba affarijiet li għadbaqgħu jridu jseħħu mill-lat profetiku. Imma nemmen li qegħdin fl-aħħar tal-aħħar żminijiet. Sewwa, number one, naf żgur 100% li qegħdin fl-aħħar tal-aħħar ta' żmien ta' għaliex? Le mhix imħabba l-faċin, imħabba Iżrael. Tidnejdilkom dak huwa l-iktar sinjal prinċipali, tidnejdilkom għaliex? Għax Ġesu qal meta Iżrael jerġa' lura f'daru dik il-ġenerazzjoni ma tgħaddix qabel ma jaraw il-Messija u jiġi Ġesu. Issa dik il-ġenerazzjoni hija jiena u int. Ma nixtieqx nisvija, imma ħanagħmel spunt għax huwa suġġett importanti u interessanti. Ara ħanejdilkom, jekk intom titgħallmu kif imexxikom l-Ispirtu Santu u timxi mal-kelma m'għandek għalfejn tħabber rasek xejn. All right? Però ħanagħmel spunt għax kien hemm għamil fuq posting fuq il-Facebook u għed min jemmen li aħna għedin fl-axħar ta' żminijiet. U kien hemm risposti nisedilhom kollha naqbel magħhom, kollha. Però ħaġa waħda, pereżempju, kien hemm oħt u naf li hija parti mill-familja qalet ma nemminx li aħna qegħdin fl-aħħar ta' żminijiet għax il-Knisja mhix lesta. Stenna ftit aħwa, stenna ftit. Nixtieq naqbel miegħek. U ħanejdlek għaliex. Meta Ġesu ġie l-ewwel darba, Iżrael kien lest. Kieku qatt jistenna l-Iżrael biex tkun lest, kieku qatt ma ġie. U inti ġelek taħseb fl-Iskrittura li Ġesu qed jistenna l-Knisja tkun lesta. Għalhekk Ġesu jgħidlek il fdaqal biss jinħadaf. Jiena nixtieq li nara l-Knisja lesta. Imma jiena sissa korreġini jekk kien żball, jekk kien żbaljat. Ma nemmix tkun lesta. Nemmen li jkun hawn ta' xi tip ta' revival, però mhux qed nistenni l-ħajsir mit-sena oħra ta' jiena tinagħmel diġà tisir. Nies lejn Kristu tiduru kuljum. Nies ifuqu naraw kull ġimgħa. Nies jinħallsu naraw kull ġimgħa, jiġifieri nies iduru lejn u lejn, narawhom kull ġimgħa revival ta' ġes isir. Ir-revival mhux xi ħaġa li qed nistennew meta jiġi xi evangelist minn barra da. Ir-revival tittejxu int kuljum. Mhux xi servizz speċjali.
Issa jiena minn qed nistenna revival għax jien revival. Inti revival? X'hekk m'intix revival taf xi tfisser l-oppost, rieqed jew mejjed. Imma jekk int rieqed u iktar jekk int mejjed, Alla laqqas biss jarak knisja. Messaġġ ieħor dan. Imma le, fis-sens nifhem, u nemmen li hemm tip ta' qawmien li qed iseħħ, u nemmen li ħafna jesqu lejn Kristu, però ma nafx minix nistenna għaw xi ħadd qed jaħseb f'xi skrittura li bħalsa li l-Knisja ħadd tkun lesta meta Ġesu ġej. Bil-kontra, vera, hekk naraj, l-iktar isir ħażen, idur ħażen, ħansi jkun hemm ħafna mill-Knisja li tbiegħed mill-fid il-Bibja tgħidlek. Bil-kontra. Għalhekk tridu tibqgħu fidili aħwa. Għalhekk dik hija ċ-ċavetta tiegħek. Mhux kemm hu fidili l-pastor, mhux kemm fidili l-oħti jew hija, kemm infidili int. Jiena nixtieq u nassugurak li Ġesu jixtieq ħafna iktar minni li dak kollha li jborru il-Knisja u jissejħu Kristjani huma vera tiegħu. Jixtieq, ma make sure li jien vera tiegħu. Hallelujah. But it's okay, praise God. Gloria al-Mulej. Mela, dawk kollha li jmexxihom l-Ispiritu Alla huma wlied Alla. Dawk li huma wlied Alla imexxihom l-Ispiritu Santu. Ismawni aħwa. Jekk inti trid tipproteġġi lilek nifsek mill-iskemi tad-demonju, ibda tgħallem imexxik l-Ispiritu Santu. Il-ġimgħa l-oħra tilkom tagħmel xejn li l-Ispiritu Santu ma jgħidlek x'għamel. Tagħmel xejn. Għax ma nemminx li qegħdin fi żmien safe mill-lat naturali. Ħasaqsikom mistoqsijiet, kunu onesti miegħi. Kemm minnkom tafdaw fil-tmexxija governattiva ta' pajjiżna, irrelevanti minn kulur. Anke jekk jitla' ieħor, tafdaw it-tmexxija ta' pajjiż, tafdaw? Kemm minnkom tafdaw il-mediċina? Issa naf li minnkom tagħmlu l-isptar, inkluż anke fil-familja tiegħi li ġew hawnhekk jaħdmu l-isptar. Imma kemm minnkom tafdaw il-mediċina? Taf x'hawn bħalissa fid-dinja inti tindinaw għaw moviment kbir ta' nuqqas ta' fiduċja. U ħafna nies jibżgħu mill-min ħadafda. Qed tinnotaw intom daw? Ma nafx il-min taqbad tafda. Qed tinnotaw għax jiena di qed nara ħafna. U ċertu aħwak qed jgħidu li aħwa Kristjani u anke ċertu nies qegħdin jgħidu li il-min tafda llum. Jiġifieri it-trust. Infatti x'jgħidlek f'Mattew kapitlu 24 li fl-aħħar ta' żmien x'inhi waħda mis-sinjali. Aħwa jittradixxu l-aħwa l-oħra. Ej li int f'min għandek trust apparti Kristu. Jiena m'għandi trust f'ħadd. F'ħadd. Inħobb il-kulħadd, inħobb anke minn ma naqbilx miegħi, għax illum il-mulej għallimni nħobb anke lil edewwa tiegħi u nitlob għalihom imma nafda lil assolutament ħadd. U fejn jiġu affarijiet kruċjali u vitali u spiritwali, dak jiżdied id-doża b'miljun iktar. Issa, min jista' li għandi ċertu fiduċja fihom, imma mhux kif ngħidu bil-Malti blindly, bl-Ingliżi. Fiduċja għamja le. U infatti jiena ma nemminx bl-ebda mod li Alla jridek tkun hekk, infatti laqas. Jiena ma nemminx li Alla jridek li inti jkollok fiduċja għamja f'ħadd. Għas kemm l-Iskrittura twissina f'Salmi 118, f'Ġeremija kapitlu 17, li misħut il-bniedem li jagħmel il-bniedem tiegħu il-fiduċja tiegħu. Jiena ġieli tilkom di anke qabel ma bdiet il-COVID, kont tilkom Alla jsejjaħlek biex tħobb il-kulħadd. Tħobb anke l-edewwa tiegħek imma ma tafdal il-ħadd. Taf l-imkien il-mulej ma jgħidlek afdal xi ħadd. Għalhekk jgħidlek afdal miegħi li libis. Għal dawk li jgħidu għax jiena nafda l-Papa, ħażin ta' ngħidlek. Tista' tgħid li jiena nafda l-pastor. Ma jimportax, napprezza li tgħid li tafra l-pastor, imma xorta l-pastor iċċekkja mal-kelma li qed ngħid jien.
fiduċja għamja mandu jkollok fħadd. Għasek jkollok xidera, għax delli l-anġlu. Jo għax smajt vuċi. Iċċekkja mal-Bibja. Tafdax vuċijiet. ħafna nies li zbiċċaw verament ħażin għax jew spiċċaw għafdaw xi vuċi, jew għaw xidera, jew xi whatever, għax marru wara d-dera, għax marru wara l-vizjoni, għax marru wara l-ak, għax għalli liħor. Tafda l-ħad. Għax il-sinjal maġġur tal-axħar ta' żminijiet huwa l-qerq. Il-qerq. Mela lili għafdawn bissa sa fajet ngħid jekk hux ġej mill-kelma jew le, that's it. Amen? Halleluja, u mhux ħanieħu għalija, għal xejn. Għax jiena ma nippretendi li nkun il-fiduċja ta' ħadd, jiena l-fiduċja fi Kristu biss da. Inħobb il-kulħadd, inħobb il-ħuti, inħobb biex nkun magħhom, inħobb il-ledewa tiegħi għax nitlob għalihom, sewwa u għax inħobb lili nnifsi, by the way. Titlob għal-ledewa tiegħek għax tħobb lilek innifsek. Għax inti taf li meta tħobb min jobodok u titlob għalihom, Alla jbirkek ekstra. U tfiq int. Amen. Halleluja, grazzi bulej. Imma ħankomplu sa mor vers 16. Dan l-Ispiritu Santu jixed. Kemm toġobni dik il-kelma jixed? X'jiġifieri l-Ispiritu Santu jixed? L-Ispiritu Santu jixed flimkien ma l-Ispiritu tagħna li aħna u li Alla. Morru fi ta' Romani 9, u għan ispiċċawa. Mela, moħkom għaw. ħanamilkom exercise issa stess. ħanarikom kif intom l-Ispiritu tijak jixet ma l-Ispiritu Santu. Kulħadd ridek tgħidha minn qalbek u ridek tgħidha minn fommok. Kulħadd jgħid. Ġesu Kristu huwa il-mulej. Issa għid di. Ġesu Kristu mhuwiex il-mulej. ħafna minnkom, ħadd minnkom metta. Ejda xorta. Ma labad minix m'intix ħadejda ma' qalbek. Ejd, Ġesu Kristu mhux il-mulej. Ejda. Issa ejdli. Moħħkom hawn, le, dak huwa eżerċizzju għad tapposta nagħmilulkom. Jekk inti tgħid Ġesu Kristu mhux il-mulej, fl-ispirtu tiegħek kif tħossha? X'inhi? Mnikket! Jiġifieri l-Ispirtu, jekk inti tgħid xi ħaġa li tmur kontra l-Ispirtu Santu u kontra l-kelma tiegħek, l-Ispirtu tiegħek mhux jaqbel miegħu. Mhux ħajjexed miegħu. Mela meta jkollok xi grupp ta' nies jiġu jgħidulek Ġesu Kristu mhux veru Alla, x'jagħmel l-Ispirtu tiegħek? Jitnikket ma jaqbilx miegħu. Meta xi ħadd jiġi jgħidlek isma' il-Madonna titlob il-Madonna bil-forsi jekk titiżalva. L-Ispirtu tiegħek x'jgħidlek? L-Ispirtu Santu x'jgħidlek? Mela nies li jagħmlu daw il-ħmerijiet taf għaliex għax mhumiex imwielda mill-ġdid. U għax il-kelma ma jaqrawiex u ma jimmeditawiex. Allura l-Ispirtu tagħhom għadu taħt id-dnub, għadu taħt is-saħta. Għalhekk biex tifhem taffariet, tifhem l-affarijiet tal-Ispirtu, tkun ġenwinament imwieled mill-ġdid, għax imbagħad l-Ispirtu t'Alla jammar fik u ma tistax tmur kontra tiegħu jekk tgħid xi ħaġa li ma jaqbilx mal-Ispirtu u mal-Iskrittura, għax l-Iskrittura hija l-Ispirtu t'Alla. Qed tifhmu? Għalhekk qedtilkom ejd Ġesu mhux il-mulej, żgur li ħadd iddejjaq tgħidha. Mhux ovvja li iddejjaq tgħidha. Għalhekk l-Iskrittura tgħidlek fl-ewwel Korintin kapitlu 12, vers 1 u 2, tgħidlek ħadd ma jista' jgħid Ġesu Kristu il-mulej jekk mhux bl-Ispirtu Santu. Il-Pappagallo wkoll jista' jgħidlek jitgħallem bil-ammen. Imma ħadd ma jista' vera jgħid minn qalbu Ġesu Kristu nemmen li Ġesu Kristu huwa l-mulej. Ħafna jgħidu hekk ma jkunx imwielda minn ġdid jagħmlu li jara. Ħafna jgħiduli. Ma nafx. Raġel tajjeb, ma. Ġili għamlu wilkom lilkom? Sinjal ċar,
li l-Ispirtu tal-Alla għadu mhux fihom. Għax il-bniedem biex jaraf li Ġesu Kristu huwa l-mulej li tfisser Alla, Ġesu Kristu huwa Alla, biex jgħidha l-persuna u jgħidha minn qalbu, irid ikollu l-Ispirtu tal-Alla jammar fih. Imma u mbagħad tgħidlek u ħadd ma jista' jgħid li Ġesu Kristu huwa misħud bl-Ispirtu Santu. Iva, nista' ngħidha papagal. Jew b'suħat. Iddumx tgħidha ħafna għax tispiċċa ssir irmiet. Sewa? Imma il-bniedem vera tal-Alla qatt mu ħajjejt minn qalbu Ġesu misħud. Għax l-Ispirtu tal-Alla fih ma jippermettilux. Imma meta inti tgħid aħna bdejna nkantaw li Alla huwa kbir, Alla huwa meravigliuż, nadurawh imuh, l-Ispirtu tiegħek beda jifraħ. Għax l-Ispirtu tiegħek beda jixed ma l-Ispirtu Santu li ekku, Alla huwa kbir, Alla huwa tal-ġen, Alla huwa meravigliuż. Alleluja. Hawnhekk nistħajjilni jiena, hawnhekk qisna għandna tiftakruhom it-Teletubbies. Kellhom bozza ħamra. Tiftakruhom it-Teletubbies? Ma kontx inħobbhom, ma kontx infanzjahom. Imma kellhom bozza ħamra. Meta xi ħaġa tkun taqbel mal-Ispirtu Santu, l-Ispirtu tiegħi qisu jixel. Meta xi ħaġa tkun perverża disgustanti li tweġġa' lill-Alla li għammar fija, l-Ispirtu tiegħi jitnikke. Allura taf x'qed jgħidlek Alla tiġà taf kif timmexxik l-Ispirtu tal-Alla. Tiġà taf kif imexxik l-Ispirtu tal-Alla, għalhekk inħeġġiġkom aħwa, isimgħuni. Għodu attenti. Meta l-Ispirtu tal-Alla jibda jindikalek ċertu affarijiet, tmurx dem. Tmurx hemm. Listen to the Spirit. Għax l-Ispirtu Santu qed imexxik. U l-Ispirtu Santu imexxik ma l-Ispirtu tiegħek jixed. Jixed. Tgħidx dak il-kliem, tagħmilx dak il-kontratt. Jekk hemm xi ħaġa fl-Ispirtu tiddejqek, jiġifieri l-Ispirtu tal-Alla fik mhux jixed magħha, mhux jixed miegħu. Għax naf nies li għamlu kontratt kontra qalbhom u jiddispjaċihom għal amorhom. Tiżżewweġ jekk l-Ispirtu tiegħek għadu mhux qed jixhed 100%. Għax issa qed itebteb. U mbagħad jiġi bħal floodlight, imma wara jkun tolejt. Meta niżilt il-Kristu xut qudiemu bejnietkom. Isma' tgħallem l-Ispirtu tal-Alla. Anka fejn tidħol mediċina. Iva, mela. Kwalinkwa, anka pereżempju ċertu mistura, forsi ma taqbilx miegħek, forsi tagħmellek id-dannu. Issa mhux qed ngħidlek kull mediċina, imma jista' jagħti każ. Xi darba forsi din naf tmur għand tabib, jgħidlek ħud il-mediċina u inti l-Ispirtu tiegħek qed inħoss li xi ħaġa mhix tajba ħanoħodha il-mediċina. Mela listen! Learn to listen to the Spirit of God inside of you. Issa, jekk ikun l-Ispirtu Santu, mhix ħajtlaq. Jekk kun xi ħaġa minnek wara ftit titlaq tgħid u le naħseb rajt naħseb dak kien jiena. Jekk kun l-Ispirtu Santu ma jitlaqx. Tibqa' ifakkarilek jibqa' jittimraħħilek. Ibdu nitalmu iktar fuq dawn l-affarijiet. Bla nitalla il-ġimgħa d-dieħla nkomplu. Imma jitgħallem anke pereżempju s-sefer, anke postijiet fejn ħadd tmur, ħalli l-Ispirtu Santu jmexxik. Arak l-Ispirtu tal-Alla kux qed jaqbel ma fejn sejjer. Ma min ħadd iltaqa'. Jiena pereżempju, li mhux l-ewwel darba jgħidu li ħan intaqgħu miegħi. Ġieli fl-Ispirtu nħossni jew nkella xi ħadd iċempilli jew tal-gazzetti jew xi televiżjoni. Ġieli fl-Ispirtu ngħid, okay, naħseb this, I feel peace about this. Nħoss paċi fuqha. Imma oħrajn jgħidu li le tinħass xi ħaġa mhux qed inħoss nisek ta' fuq għadi.
mhux ħamur ta'. Tibda titgħallem. Ibda tgħallem l-Ispirtu Santu imexxik. Jekk tkun ġejja minn Alla, l-Ispirtu tiegħek jixed ma l-Ispirtu Santu. Ħanaqralkom l-aħħar Skrittura nagħlqu. Romani, 9. Ngħidilkom is-sewwa fi Kristu, minix nikdeb, tixhidli l-istess kuxjenza tiegħi fl-Ispirtu Santu. Smajta di? Kalla rrid inkomplu fuqha. Tixhidli il-kuxjenza tiegħi. Issa, biex il-kuxjenza tiegħek tiġettilkom tkun safe, tkun monitor safe, tkun imwieled mill-ġdid u tkun ikollok il-kelma tal-Alla fik. Sewwa? Però ħanilkom anka fid-dinja, anka nies li mhux imwielda mill-ġdid, ġieli smajtu ċertu nies u anka forsi inti, tgħid mhux qed inħoss nisew ta' fuq għadi. Ġieli tkun ħad tagħmel xi ħaġa, tmur x'imkien, ħad intaqa' ma' mhux qed inħoss nisew ta' inħoss xi ħaġa mhux qiegħda sew. Taf x'inhu dak? L-Ispirtu Santu qed jixhidlek. Qed jipprova jindikalek. Qgħod attent, tagħmilx dak il-pass, dak li ħad tagħmel għax qabli jew ħad titlef xi ħaġa jew ħad poġġilek innifsek f'periklu, qgħod attent, tagħmlux dak il-pass. Għalhekk Pawlu jgħidlek jitolbu fl-Ispirtu. Ħalli l-Ispirtu tagħkom ikun verament imqanqal raffinat. Ħalli u għodu attenti għax hemm ħafna vuċijiet hemm barra. Xogħol minnkom għandkom il-vuċi tal-mami, tad-dadi, tan-nannu, tan-nanna, il-vuċi tat-tfal, għamel hekk, u inti ċ-ċippitatu tal-familja. Minflok iċ-ċippitatu supposta Kristu. U meta inti ħad isma' dawn l-ħna kollha, għejdli kif ħad isma' u ħad tobda l-Ispirtu Santu. Alla f'din il-ġimgħa innotaw. Alla jtikom eżerċizzi, jtikom eżempji. Innotawhom, ibda talmuhom. Ibdaw għamel xi ħaġa, mhux x'imkien. U just listen to his leading, not to his voice, his leading, his witness. Tixed. And start growing that muscle in you. Ibda kabru dak il-muskolu spirituali. Amen. Għajni tolbu. Alleluja. Grazzi mole għaddis. Ħattu bieġi? Grazzi Ġesu. Dan huwa talim vera vital aħwa. Vera vital. Jekk inti l-lum edaw għall-ewwel darba, jew tara dal-programm, jew dal-messaġġ on YouTube, jew Facebook, jew televizjoni, u inti tixtieq tagħti ħajtek il-Kristu, vera. Mhux issir reliġjuż, imma titwiled verament mill-ġdid. Ejdi talba warajja sa stess, Missir Qaddis. Grazzi ta' ibnek Ġesu. Grazzi tal-Ispirtu Santu. Li tolbok mulej aħfil il-nubieti. Aħsilni bid-dem prezzjuż tiegħek u kun inti l-mulej u s-sit tiegħi. Ġesu, ejja f'qalbi, poġġi fuq it-tron ta' ħajti u id-dominali ħajti, ruħi u ġismi u r-renja int fuq ħajti. Mexxini bil-kelma tiegħek u mexxini bl-Ispirtu Santu. Għal-glorja tiegħek missier f'isem Ġesu Kristu. Amen. Jekk inti għaddek it-talba minn qalbek, vera minn qalbek, illum inwieled minn ġdid, salvat, nubitek maħfura, ismek miktub fuq tib tal-ħajja. Kompli baqra l-kelma, kompli għal-fellowship u kompli faħħar mulej. God bless you, narawkom il-program u l-messaġġ li